Wara l-meta nafna għajmet moviment sħiħ aktar għabel forse qed titkellem ibis, però issa lilha tiktuha però għamu aktar vuċijietu. Complacency is complicity. Inti tiġi kompliċi jekk ma tagħmel xejn u tħalli dan il-ħażen kollu u din il-korruzzjoni kollha madwarna u inti ma tħoġġ dik il-ħeġġa ġo fik li tagħmel xi ħaġa.